Ġimniti programm speċjali tal-Esplora għal din is-sena li matula dan iċ-ċentru interattiv ta' xjenza f'pajjiżna qed jiċċelebra l-10 anniversarju mit-twelid tiegħu. Fost id-diversi attivitajiet imħabbrin hemm dawn li diġà huma stabiliti pa' tielet edizzjoni ta' Karta Festa, Light Fesplora, is-Sajf Fesplora, Halloween Fesplora u Santas Steam Factory li jkopru sal-aħħar ta' din is-sena. Dan barra wirijiet immersivi ġodda partikolarment Science on a Sphere, Manja Ruba Goldberg u Funtana tal-Arja, flimkien ma' kolonja tan-naħal li tiffoka fuq il-biodiversità u l-gallerija interattiva Musikon. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi saħaq fuq ir-rwol fundamentali tal-Esplora fl-iżvilupp tal-ħiliet futuri. L-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu bħala gvern fit-tfal u żgħażagħ tagħna huwa fil-qasam edukattiv sabiex dawn ikunu jistgħu jaħtfu l-opportunitajiet ta' impjiegi u jobs ta' kwalità li l-ekonomija Maltija qiegħda tipproduċu. Is-Senior Director tal-Esplora, Marian Kawki, spjegat li l-programm jirrifletti l-evoluzzjoni taċ-ċentru minn STEM mal STEAM, fejn ix-xjenza u t-teknoloġija huma msaħħa permezz tal-kreattività, id-disin u r-rakkontar tal-istejjer. Qabel konna naħdmu bl-STEM, ġifieri xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika. Illum il-ġurnata bdejna nimplementaw il-filosofija ta' STEAM, fejn tidħol anke l-arti, għandek xjenza, teknoloġija, inġinerija, arti u matematika. Bekk aħna il-messaġġ xjentifiku li nkunu qed ngħaddu nkunu qed nużaw anki mezzi artistiċi. Matul din is-sena il-pubbliku se jkun jista' jibbenefika minn Open Days kull xahar fejn iżur l-Esplora b'xejn. Minn barra l-programmi edukattivi speċjalizzati għall-iskejjel, il-programmi jinkludu wkoll xi ħaġa għal kulħadd, inkluż l-anzjani, permezz ta' xjenza anzjan fejn jitalmu wkoll dwar ix-xjenza fl-affarijiet li nużaw fil-ħajja ta' kuljum.